Giornata tajba, il-kulmin hija tifmana. Kif tafu fl-iskola tagħna aħna nieħdu ħafna ħsieb l-ambjent. L-ambjent huwa ta' kulħadd u għalhekk hemm bżonn li nieħdu ħsiebu kemm għalina, kemm għal saħħitna u kemm għal dak li jiġu warajna. Jekk aħna nagħmlu dan ikun aktar faċli li l-ambjent ta' madwarna jibqa' sabiħ. Kemm l-iskola u anke barra mill-iskola. Il-kumitat tal-iskola ġie ffurmat minn tifel minn kull klassi tal-ġettu sal-prep 6. Kull sena tfal jinbidlu u jiġu mamlu minn tfal differenti. Aħna niltaqgħu dajwa fil-ġimgħa u flimkien naħdmu biex nagħmlu s-sem tagħna. Deċidejna nilaraw kemm aħna bħala skola qed inħadmu l-proġetti li għamilna fil-passat. Break minnhom dorna l-klassijiet u rajna li ma' klassijiet qed jagħmlu r-riċiklaġġ. Min għandu l-eco code u t-tabelli tal-enerġija magħlin fil-klassi. Dawn huma r-riżultati. Tajjeb ngħidu li aħna dorna mhux biss il-klassijiet, imma wkoll l-uffiċini u l-ispazju komuni. Kollox dorna 37 kamra, minn dawn 35 kellhom general bin, 31 kellhom kontenturi tal-karta u plastik u 20 kellhom tat-tappijiet. Tajjeb infakru li fil-general waste bin jitrama kollox li fil-karti u l-plastik nadif. Pereżempju tazza tal-jogurt m'għandix tintrama l-iskola. Imma tintieħ id-dar, tirħasel u tirama fil-paper mill-plastik bin tad-dar. U tagħmel ngħidu wkoll li kull karta għandu tindusha minn sew xi naħat qabel ma tintrema. Il-general waste bin jiġu mbattal mill-herpers tagħna wara nofsinhar. Meta l-paper and plastic bin tal-klassi jitmela, dan għandu jibattal mill-istudenti stess jew minn min juża l-kamra. Bħala kċina hemm waste bin bogħod u kbar biex il-paper and plastic bin jitbattal fihom. Issa peress li kien hemm xi studenti li ma ġabux ruhom sew u faqgħu il-boros, it-tappijiet tal-plastik għandhom jinġabru l-iskola fid-dati li ngħidulkom biss. Aħna ngħidulkom u dawn it-tappijiet niżluhom ħdejn il-kċina. Naraw kemm għandkom u nibattuhom għall-kampanja nirriċikla għall-istrina. Il-flus li jinġabru mill-bih tat-tappijiet imorru għall-fondi tal-Community Chest Fund li tgħin ħafna nies fil-bżonn. Hija ħaxra kbira li tant ixir xogħol u anke jitnefqu l-flux biex imbagħad ma neħdux xi bl-affarijiet li tnejn ilu kumitant tal-ekoskola ta' dak in-nara mill-eko. Jgħinni niftakru kif għanna nġiburuna biex nieħdu ħsieb l-ambjent. Kienu u tqassmu lil kull klassi, imma sibna d-disabis minn 37 imtellajn fil-klassijiet. L-eko kwaw tal-iskola primarja ta' San Luigi jgħidu. Practice the 4 R's, because the world is ours. Do what's right, turn off the lights. Keep noise levels down before you wake the town. Nurture a tree, get oxygen for free. Respect nature, it can do you no danger. Donate and repair to show you care. Our ways we have to alter if we want to save on water. Time to munch, pack a waste-free lunch. Remember, the climate is changing. Why aren't we? Aħna ser nerġa' nqasmu l-eko code li m'għandux. Dan importanti li nħallu f'post prominenti fil-klassi ħalli naqraw spiss u niftakru kif għandna nġibu ruħna. L-eko code jarbot flimkien dak kollu li nippruvaw nagħmlu fil-ħidma tagħna għall-ambjent u ħajja aktar sostenibbli. Mela nieħdu ħsieb l-eko code ħalli s-sena d-dieħla nerġa' ngawdu fil-klassi l-ġdida tagħna. Peress li bħalissa ninsabu d-dar l-alema tagħkom ser tibgħatilkom PDF l-eko code. Min irrid tista' jipprintjah u jdendu x'imkien id-dar. Li hemm fuq l-eko code tal-iskola jottar kollu mkien. L-aħħar ħaġa li aħna l-eko officers ħarisna għaliha kien il-proġett tas-sena li għaddiet, it-tabelli tal-enerġija.
Kull ħadd sema dwar it-tibdil fil-klima, climate change, u kif it-tibdil tal-klima qed taffettwa lil kull pajjiż madwar id-dinja, u wkoll kif ħafna nies qed tibagħtu. Aħna Malta qatt m'għandniex enerġija sostenibbli, allura aktar ma nużaw enerġija, aktar ma nagħmlu ħsara lill-pjaneta tagħna. Dawn it-tabelli jgħidulna niftakru biex nitfu d-dawl u anke l-fannijiet meta nħorġu mill-kamra. Kieku kellek tagħmel passeġġata ma l-iskola waqt il-break, pereżempju, issib ħafna klassijiet bidgħu mixewlin, anke jekk ikunu magħrufa outing. U intu mid-dar, tagħluh mixawla għal xejn id-dawl, oħla, oħla trabelli u aħħalhom fuq id-dar. Ħalli kulħadd jiftakar x'għandu jagħmel. Il-Kumitat tal-Ekoskola jiet jissuġġerixxi biex meta nidħlu lura l-iskola l-għalliema jagħmlu roster bejn l-istudenti ħalli dejjem ikun hemm xi ħadd inkarigat li jitfi dawl u l-fannijiet. Sabust komplet inna billi dejjem tibgħat notification fuq clicks. Ħalli l-ġenituri jkunu jafu bl-inizjattivi li tieħu l-iskola. Ukoll tkun opportunità biex naqsmu magħhom l-kokow tagħna. L-aħħar nixtiequ insaqsu xi ħaġa lilkom l-istudenti. Jekk aħna nixtiequ li nikbru fil-ambjenza bih li alla f'danna f'dejna, allura importanti li nagħmlu l-biċċa tagħna. Nibdew minn naħseb, nirrispettaw l-istrategi ta' kollu li għandna. Sabiex meta nibdu l-istrategi sabiħa u issa tinsew. Ħudu ssib l-ambjenza tiegħek. Yeah, but that's a lot.